ikomplu jħorġu aktar reazzjonijiet pożittivi dwar il-proposti preżentati mill-Partit Nazzjonalista tas-settur tat-turiżmu, din id-darba mill-Feltim. Il-Federazzjoni tirrappreżenta l-iskejjel tal-Ingliż f'pajjiżna. Waqt il-programm NetLife ippreżentat minn Robert Cremona, il-kap eżekuttiv ta' Feltim Caroline Tissot faħret il-pjan ta' 100 proposta tat-turiżmu li nieda il-Partit Nazzjonalista. Aħna ħadna gost ħafna li ġejna inklużi bħala industrija fil-proposti li fil-tourism plan li introduċa l-Partit Nazzjonalista l-bira. Għax dan ovvjament ifisser li aħna bħala industrija ġejna rikonoxxuti. Il-kap eżekuttiv ta' Feltim qalet li s-sitwazzjoni bħalissa mi sabiħa xejn hekk kif in-numru ta' studenti naqas drastikament tant li s-sena l-oħra raw tnaqqis ta' 73%. Jekk ma jsir xejn, qalet li hemm ċans li qatt ta' skejjel se jkollhom jalqu għal kollox. Preżenti waqt il-programm kien hemm ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista tat-Turiżmu Robert Arrigo li spjega kif il-pjan imħejji mill-Partit Nazzjonalista ħoloq interess fis-settur turistiku. B'dawk fis-settur qed jitolbu lill-Gvern biex ma jagħtihx il-ġenb, iżda japplika dawn il-proposti għal ġid ta' negozji. U qal li dan il-pjan jaħseb f'kollox mill-bidu tal-battalja biex pajjiżna joħroġ mill-pandemija sakemm finalment b'mod sigur in-negozji jerġgħu jibdew jissaħħu. Ir-rappreżentanti fil-korpi kostitwiti fl-aħħar jiem apprezzaw ukoll il-fatt li dan il-pjan u wieħed flessibbli u li huwa working document, jiġifieri dokument ħaj u li evolvi bil-kontribut ta' kull min għandu sehem f'dan is-settur. Apparti tnaqqis fil-VAT, il-PN qed wieħed fost l-oħrajn aktar tax credits, proġetti infrastrutturali, investiment f'għawdex u boros ta' studju għall-istudenti tal-Ingliż.